Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqalla Alla li jista' kollox ilkom ħuti, li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu l-Qadisin kollu lilkom ħuti biex tolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Ħaffef nitolbuk mulej Ġesu, la tiddawwarx biex aħna li nittamaw fit-tjubitek ikollna l-għajnuna u l-faraġġ tal-miġġija tiegħek, ent li intalla u tgħixu s-saltan malla l-Missier, flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. Meta s-Sultan David mar joqgħod f'daru u l-mulej serħu mill-dewwa kollha ta' madwaru, is-Sultan qal lil Natan il-profeta: Issa, ara jiena qiegħed f'dar taċ-ċedru u l-arka ta' Alla qiegħda f'nofs ta' tinda. U qal Natan lis-Sultan: Kull ma għandek fi ħsiebek li tagħmel, mur għamlu, għax il-mulej miegħek. Imma dak il-lejl stess ġiet il-kelma tal-mulej lil Natan u qallu: Mur ngħid lill-qaddej tiegħi David, dan jgħid il-mulej, se tibnili int dar biex noqgħod fiha? Ara, jiena ħadtek mill-merat minn wara l-imrieħel biex tkun prinċep fuq il-poplu tiegħi Iżrael. Dejjem kont miegħek f'kull ma kont tidħol għalih, u meta int qritt l-dewwa tiegħek kollha minn quddiemek. Issa jiena niblilek isem kbir jixbaħ l-ismijiet il-kbar li hawn fid-dinja. Nagħmel post tal-poplu tiegħi Iżrael u nqiegħdu hemm fejn jammar bla biża' u ma jaksuhx iżjed il-ħżiena bħalma għamlu sa minn dejjem, jiġifieri sa minn meta qajjimt l-imħalfin fuq il-poplu tiegħi Iżrael. U nserħek mill-dewwa tiegħek kollha. Lilek imbagħad il-mulej jagħtik kelma li jibnilek dar. Meta inti ittemm żmienek u tkun striħajt ma' missirrijietek, jiena nqajjem nisel warajk, nisel ħireġ mill-ġewwieni tiegħek u nsaħħaħ is-saltna tiegħek. Jiena nkun għalih missier u jkun għalija iben.
il-familja tiegħek u s-saltna tiegħek jibqgħu sħaħ għal dejjem ta' qudiemi. It-tron tiegħek jibqa' sħiħ għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni flimkien. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. F'kull żmien ixandar fommi l-fedeltà tiegħek. Għax jiena għedt, tjubitek tibqa' sħiħa għal dejjem, pasmewiet intwettaqt il-fedeltà tiegħek. Flimkien, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Għamilt patt mal-mażul tiegħi, ħlift lil David il-qaddej tiegħi. Jien nagħmel li nislek jibqa' għal dejjem, li f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tron tiegħek. Flimkien, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. U jsejjaħli, int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. It-tieba tiegħi nżomma fuq għal dejjem u l-patt tiegħi jibqa' sħiħ. Flimkien, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. O xemx tila, dija tad-dawl ta' dejjem u xemx tal-ġustizzja. Ejja u dawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Zakkarija missier Ġwanni intela bl-Ispirtu Santu beda jħabbar u jgħid: Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għal iġi jżur jifdi l-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David qaddej tiegħu. Bħalma wiegħed fil-mgħoddi b'fom il-profeti qaddisin tiegħu biex salvana mill-dewwa tagħna u minn dejn dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalli fil-Abram issierna li jagħtina il-grazzja li wara li ħlisna minn dejn li dewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha. Bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu ħajjitna kollha. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu tirqatu biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni permezz tal-maħfra ta' dnubietom, mogħtija mill-qalb ħanina tal-Alla tagħna li mill-għoli jiġi jżurna bħal xemx tiela u jdawwal lil min jinsab fid-dlamijiet u d-del tal-mewt u jmexxi l-passi tagħna fit-triq taslim. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. L-Evanġelju wassalna l-ewwel kapitlu tal-Evanġelju skont San Luqa jintroduċi paġna ġdida tal-istorja tas-salvazzjoni li se ssir propju f'Ġesu Kristu. Dan huwa qatt ieħor ta' ħniena min-naħa ta' Alla. Fil-qafas teoloġiku tal-Evanġelista jidher li l-interventi kollha lill-mulej wettaq tul l-istorja tal-poplu tiegħu huma kollha atti ta' mħabba. Illum dan l-Evanġelista Luqa jagħtina dak li insejħu il-kantiku ta' Zakkarija. Dan huwa innu solenni ta' ringrazzjament lill-Alla għax għamel eġubijiet kbar, emejjel qawwija ta' salvazzjoni. L-ewwel parti tal-innu tiffoka fuq il-passat, fuq l-modi tal-poplu magħżul minn Alla. Mbagħad il-parti ċentrali tidher
fija is-sottomissjoni tal-poplu magħżul lejn dan Alla ta' Abraham. Mbagħad fl-aħħar parti tal-innu jimliena bit-tama. Tama għal ġejjieni aħjar. Innu sabiħ li kollu kemmu jekk nifhmuh narawh li jdur mal-ħniena, il-ħniena ta' Alla. Il-ħniena meta Alla jisma' l-għajta tal-poplu tiegħu, tal-poplu ta' Iżrael li kien fil-jasar tal-Eġittu, u wara il-lejl tal-fidwa meta l-anġlu jgħaddi minn bejn id-djar u bid-dem tas-sagrifiċċju isalva lill-ulied Iżrael u tom lura il-ħelsien. Il-ħniena ta' Alla li juża magħhom meta ħeles lil dan il-poplu mill-jasar tal-Babilonja u reġġaw lura lejn dik l-art li kienet imwiegħda lilu. Biss il-ħniena ta' Alla mhijiex xi ħaġa biss tal-imoddi ma tappartjenix biss għall-passat. U l-kantiku li għadna kif smajna huwa pjuttost imqanqal mill-ġrajiet li seħħew, imma wkoll dak li qed iseħħ fil-preżent. Il-miġja tal-Messija u qablu Ġwanni il-Battista. U jgħidilna sejjaħ lil Ġwanni, inti tmur qabel, tissejjaħ profeta tal-għoli, tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. U jqablu max-xemx tiela. Qiegħed jagħmel Zakkarija hawnhekk dik it-tixbieħa ta' filgħodu wara lejl mudlam l-ewwel raġġ tax-xemx, l-ewwel merżuq tax-xemx jimliena bit-tama għal ġurnata oħra u Ġwanni huwa mxebbaħ ma' dak il-merżuq tad-dawl, dak ir-raġġ, l-ewwel raġġ tad-dawl ta' filgħodu wara id-dlamijiet u d-dell tal-mewt. Ħuti dan u dak li sejrin niċċelebraw matul dan il-lejl li ġej, il-lejl tal-miliet, il-ħniena ta' Alla li ssir demm u laħam bħalna. Din hija t-tifkira li ta' kull sena inġeddu fil-miliet. L-akbar storja, l-akbar ġrajja fl-istorja tal-umanità. Alla li huwa ħniena infinita isir bniedem bħalna biex il-dawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt u biex imexxi l-passi tagħna fit-triq taslim. U kun infaħħar Ġesu Kristu. Għal dejjem ikun infaħħar. Ikun imbierek il-mulej Alla tagħna li ġi jżur jifdi l-poplu tiegħu bil-miġja ta' Kristu ibnu, mimlijin fiduċja li Alla jibqa' sħiħ mal-weded tiegħu nerfgħu lejh dawn it-talbiet tagħna filwaqt li ngħidulu ħajaraw il-ġnus kollha tal-art is-salvazzjoni tiegħek mulej. Ħajaraw il-ġnus kollha tal-art is-salvazzjoni tiegħek mulej. Għal-Knisja li tgħix fl-art imqazza biex din is-sena l-miliet ikun għaliha ċelebrazzjoni ta' paċi u ferħ nitolbu. Ħajaraw il-ġnus kollha tal-art is-salvazzjoni tiegħek mulej. Għall-poplu tiegħek tal-patt il-qadim biex jasal għall-verità li minn nisel ta' David intassew qajjimt Salvatur li hu Kristu l-mulej nitolbu. Ħajaraw il-ġnus kollha tal-art is-salvazzjoni tiegħek mulej. Għal-bnedmin li huma bil-għaċċa għall-verità biex fi Kristu jsibu l-maħfra u s-salvazzjoni nitolbu. Ħajaraw il-ġnus kollha tal-art is-salvazzjoni tiegħek mulej.
għalina l-kol biex dan il-miliet iġibilna żjara ta' Kristu l-mulej ix-xemxtiela li ddawwel il-passi tagħna u tmexxina fi triq ta' slim. Nitolbu. ħajaraw il-ġnus kollha tal-art is-salvazzjoni tiegħek mulej. Mulej Alla tagħna għandna ċelebrajna l-istennija ta' Ġesu Kristu ibnek matul dawn il-ġranet tal-Avvent. Ibgħat issa l-mistenni mill-ġnus biex tkun il-feddej tad-dinja u li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missillis ta' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju wa tiffer glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej ilqa' l-offerti tagħna biex tqarbina tagħna bihom, tnaddafna meħtijietna u kienu jistħoqilna nistennew b'qalb safi għall-miġja glorjuża ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħal il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem nista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġini stennietu bl-akbar għoża, Ġwanna ħabbru b'tifkir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru nitolbu u nitennew fit-tifkir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli matroni mad-dominazzjonijiet maqta kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smewit. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-għoli ta' smewit. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-rajħibati ħal ħobs, ratt il-ħajr qasam, tali d-disċipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan, x'dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal. Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-demm li xereta likom għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi
Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-karċi nħabbru l-mewtijak mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbuk tilqana qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed. Lilna nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-Isqof Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini Mqazza Omma Alla Marija, Marġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fi ħbiberija miegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġew glorja. Għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li bentalla għas salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħħalniex fi ġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu l-ħnatijek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-ħena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu. Li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li trid fiha, int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla. Danu dak li jneħħidnu bit-tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna għal dil-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ħadna r-ruħ bid-don tiegħek tal-għaġeb, għatina mulej li kif qegħdin nitħejjew għat-twelid imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll b'ferħ kbir niksbu d-doni tiegħu ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbierku lil-mulej. Irroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Nixtiequ nafżawkom li bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tbieħ id-djarju għas-sena d-dieħla kif ukoll notebook li jista' jintuża minn sena l-oħra. Biex tixtri l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208 mit-2 sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar. We three kings of Orient are bearing gifts with rivers afar, field and fountain, moor and mountain, following yonder star. Born a king on Bethlehem's plain, gold I bring to crown him again, King forever, ceasing never,
Fl-isem tal-Missier, tal-Ibben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna ħlesejna waqaf magħna, glorja lill-Missier, lill-Ibben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issew dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħek li nadnubiet neħnisna minn nar tal-infern, u l-ġenna li rekolla speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-or tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġsalt nagħtek ikolli trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsa ta' kuljum matina llum, aħfirna d-dubietna bħalma nafru l-menuħa tiegħalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Ibben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issew dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħek li nadnubiet naħrisna minn nar tal-infern u l-ġenna li wrih kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. It-tieni misteru meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellat. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġsalt nagħtek ikolli trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsa ta' kuljum matina llum, aħfirna d-dubietna bħalma nafru l-menuħa tiegħalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mill-li għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mill-li għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mill-li għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marja Santisma, urina l-inti jomna għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħek fil-nadnubietna ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-rekolla speċjal minn dawk l-għandhom bżonn ta' ħnejja tiegħek. It-telet misteru meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritint kif fis-semak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għaffirna d-dubitna bħalma naħfru l-minuħa għalina u la daħalniex fit tiġrib iżdaħlisna mid-denja, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier lill-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma urina l-inti jomma għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħek fil-nadnubietna ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna li rikolla speċjalment dawk l-għandhom bżonn ta' ħnejja tiegħek. Ir-raba misteru, Sidna Ġesu Kristu, mob is-salib mingħand Pilatus għall-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli tritint kif is-semak da fl-art. Ħobżna da kuljum għatina l-lum, għafrina d-dubitna bħalma naħfru l-minuħa għalina u la daħalniex fit tiġrib iżdaħlisna mid-denja, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek.
Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier lill-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti jomna għalik jisma tal-tana, Ġesu li twet għalina rrid ikun bridem bħalna. O Ġesu tiegħek fil-nodnubiet naħrisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erek kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnija tiegħek. Nikkonsidraw fl-aħħar misteru meta Sidna Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewiet li tqaddes ismek tisalt nagħtek ikoll li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafri għaddubitna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina u la daħanix fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti jomna għalik jisma tal-tana. Ġesu li twilet għalina rrid ikun li ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek fil-nubiet naħrisna minn nar tal-infern, kull ġenna li kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnija tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħniena ħajja ħlewwa u ta' matana. Slim għalik li l-ek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva li l-ek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk lajnin tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-tufnament lil Ġesu. Frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikoll li trid int kif is-sema da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfir għaddubitna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina
La daħanix fit tiġrib iżda l-islam id-deni ammen. سلم عليك ماريا بالجرازيا مليا المليمياك مباركة أنت في وسط النساء مبارك الفروت tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Gloria lil-Missier lill-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatijom mulej il-misriħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddililhom. jisruħu fis-slim, Ammen. mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Alla. Itlopalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopalina. Ta' Kristu. Itlopalina. Il-Knisja. Itlopalina. Tal-ħniena. Itlopalina. Tal-grazzja talla. Itlopalina. Muxebba. Itlopalina. It-tama. Itlopalina. Li żjed safja. Itlopalina. Li żjed nadifa. Itlopalina. Bla teba. Itlopalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlopalina. Tal-aġib. Itlopalina. Tal-parir tajjeb. Itlopalina. Ta' min ħalaqna. Itlopalina. Ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kollu kaqa. Itlopalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlopalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlopalina. Xebba kollok seta. Itlopalina. Xebba kollok ħniena. Itlopalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlopalina. Mera tal-qdusija. Itlopalina. Tron tal-erf. Itlopalina. Bidu tal-ferħtana. Itlopalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlopalina. Amara ta' kull grazzja. Itlopalina. Amara ta' kull tieba. Itlopalina. Warda mistika. Itlopalina. Torri ta' David. Itlopalina. Torri ta' Lavorju. Itlopalina. Dar ta' Deb. Itlopalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlopalina. Bib tas-sema. Itlopalina. Kewba ta' filgħodu. Itlopalina. Saħħa tal-morda. Itlopalina. Ken tal-mitimbin. Itlopalina. Faraġ tal-migranti. Itlopalina. Faraġ tal-imniktin. Itlopalina. Għajnuna tal-insara. Itlopalina. Sultana tal-anġli. Itlopalina. Sultana tal-patriarki. Itlopalina. Sultana tal-profeti. Itlopalina. Sultana tal-apostli. Itlopalina. Sultana tal-martri. Itlopalina. Sultana tal-konfessuri. Itlopalina. Sultana tal-verġni. Itlopalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopalina. Sultana mnislemna l-ewwel teba. Itlopalina. Sultana mtella s-sema. Itlopalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes. Itlopalina. Sultana tal-familja. Itlopalina. Sultana tal-paċi. Itlopalina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Qatilna qaddejja tiegħek mulej. Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-amqazza glorjuża Marija del-Verġni nkunu meħlusa midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infell ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieq. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija. Lilek Alla fdalek lill-libnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Ġesu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kum missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalalna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe.
Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-għallalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġiżem quddiem tiegħek, hekk li nħossu fina bereda dak li repettinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltana għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek li sem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierka l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbir Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġini Om, imbierek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.